Le għall-kultura tal-mewt iddettata minn ideoloġiji u interessi ekonomiċi. Hekk qed jiġri wkoll Malta. Malta għandna interessi ideoloġiċi, politiċi u interessi ekonomiċi li qegħdin jiddettawna l-kultura tal-mewt. U ħanispjegaw din il-kultura tal-mewt. Irid nixbet l-attenzjoni imma. U jiena ktibt ftit ilu, ktibt artiklu fuq il-Facebook u wkoll il-blog ta' Simon Merċieqa, però jiena għamilt kumment għaliex il-Viċi Prim Ministru ftit ta' ġranet ilu bħala Ministru tas-Saħħa beda konsultazzjoni pubblika wkoll fuq il-palliative care, fuq il-kura paljattiva tal-nies li jkunu qegħdin jimirdu bil-kanser. U hija xi ħaġa sabiħa ta' min ifaħħar. Ma rridu nawguraw minn hawnhekk li din il-konsultazzjoni pubblika il-ħsieb tagħha ikun li naraw li anke f'dak l-istadju daqshekk ta' tbatija il-ħajja tibqa' valur ewlieni, tibqa' l-primat ta' xirridu insalvaw. U mhux nispiċċaw ngħidu li għaliex it-tarbija noqtluha u niċċettaw li noqtluha qas insejħula tarbija fil-ġuf imma ngħidula fetu bl-iskuża li m'hemmx raġuni. L-embrijun neqirduh għaliex huwa embrijun m'hemmx raġuni. Neqirduh għax missa twaġġa. Il-fetu neqirduh għax m'hemmx tbatija. U bl-istess mod ikun hawn min jirraġuna. U nispera li ma jkunx hawn min jirraġuna hekk u nisperaw ukoll li din il-konsultazzjoni pubblika ma bdietx bil-ħsieb li l-karrottu ewlieni tagħha fl-aħħar ikun li xi ħadd joħroġ bl-idea tal-ewtanasja. U l-bieraħ kellna l-problema tal-abbort u l-ewtanasja qiegħda wara l-bieb u sa tkun riżultat ta' xi proposta ta' xi ħadd, riżultat ta' din il-konsultazzjoni pubblika. U allura minn hawn qegħdin nilqgħu minn issa. U nawguraw li jkollna suċċess f'din il-konsultazzjoni pubblika. Imma kif qegħdin ikollna miktubaw ejjew ma nwedux il-mewt bħala soluzzjoni anke għal min qed ibati f'dak l-istadju tal-kanser, għaliex għall-abbort jista' jkun hawn min jgħid le għas-sentiment favur it-tarbija fil-ġuf. Imma meta tara bniedem qiegħed ibati, faċli li jkollna min jgħid imma daqshekk tbatija ejjew noffru l-mewt bħala soluzzjoni ta' dik id-tbatija. U ħbib tiegħi hawn niftħu mill-ewwel id-diskussjoni.